Bħalissa qed titella s-sitt edizzjoni tal-MCAS ICA Festival li qed iservi ta' pjattaforma għall-istudenti mill-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan il-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija. Il-festival imtella fi spazju kreattiv sal-aħħar ta' Lulju qiegħed jesibixxi xogħlijiet ta' studenti li qegħdin fl-aħħar tas-sena tal-istudji tagħhom fil-livell ta' baċellerat. Barra li jessebixxi x-xogħol tal-istudenti, dan il-festival qiegħed iservi wkoll ta' pjattaforma għal studenti prospettivi tal-MCAS fejn saħansitra għandhom l-opportunità li jitkellmu u jarfu aħjar irwieħhom dwar il-futur tagħhom. Dan il-festival qiegħed jittella taħt it-tema Embrace Liminality li kienet magħżula mill-istudenti stess u tirriferi għal mument inizjali li l-artist ikun ħajibda l-proċess biex joħloq dak li jkun qed jimmaġina. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Ċentru għall-Kreattività, l-artist Rupert Ċefaj, spjega kif spazju kreattiv qed jintuża għall-iskop ewlieni tiegħu, dak li jservi ta' pjattaforma lil kull artist irrelevanti minn fejn ġej. Naħseb wara li mhux biss nilqgħu fost l-aqwa stabiliti, imma anka f'perjodi fis-sena nilqgħu dawk l-artisti u dawk il-kreattivi li għadhom qed jibdew il-karriera. Il-prinċipal tal-MCAS, il-professur Joachim James Kalleja, innota kif dan kesebit juri stampa ċara tal-prodott tal-kulleġġ bi studenti Maltin iżda wkoll oħrajn barranin li qegħdin u se jkomplu jollu il-livell artistiku ta' pajjiżna. Prodott sabiħ Malti, prodott ta' żgħażagħ Maltin illi għadha bidada żgur se jkunu artisti prominenti fix-xena kulturali u artistika ta' pajjiżna. Preżenti għal ftuħ ta' dan il-festival kien hemm ukoll il-Ministru għall-Arti Owen Bonnici li nnota kif dan il-festival imur lil hinn minn biss esibizzjoni ta' xogħlijiet iżda jirrifletti kollaborazzjoni akbar flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti biex l-istudenti mhux biss jaċċellaw iżda jagħmlu professjoni profitabbli minn dak li jkunu studjaw. Aħna rridu li konna kollaborazzjoni magħhom sabiex hekk kif jiggradwaw u joħorġu minn dak il-kulleġġ ikunu jistgħu mill-ewwel jidħlu fid-dinja tax-xogħol u dinja professjonali. Aħna nemmnu li spazju kreattiv jipprovdi l-aqwa pjattaforma. Il-festival fi spazju kreattiv se jkun miftuħ għall pubbliku sal-aħħar ta' Lulju.